L-allegat kompliċi fl-assassinju ta' Defni Caruana Galizia, Jorgen Fenek, qed jitlob lill qorti biex tiddikjara n-nullità tal-proċeduri li waslu għall-att ta' akkuża maħruġa kontrih għax sostna li d-diviża ma tħallitx issejjaħ xhieda importanti. L-avukati ta' Fenek qalu li huma ridu jsejħu diversi xhieda kif ukoll provi tagħhom stess. Iżda t-talbiet tagħhom kienu miċħudin mill-akkuża tal-avukat mill-Avukat Ġenerali li effettivament għalqet il-kumpilazzjoni ta' provi kontrih. Fost ix-xhieda li d-diviża xtaqet tagħmel kontroeżami qabel mal-kompilazzjoni tal-provi tkun magħluqa kien hemm l-ex-Chief of Staff Kastilja Keith Schembri, il-middleman Melvin Tewma u bintu kif ukoll it-tifel tal-ġurnalista assassinata Matthew Caruana Galizia. Id-diviża ridet ukoll turi diversi dokumenti fosthom kopji tar-rekords mediċi ta' Fenek u interċettazzjonijiet ta' telefonati fil-waqt li talbet ukoll lill-Ispettur Kerzara biex jesebix in-noti tal-Pulizija li referalihom fix-xhieda tiegħu. Madankollu dawn it-talbiet kollha ġew irrifjutati għal diversi raġunijiet. Sa dan it-tant id-diviża ta' Jorgen Fenek magħmula mill-avukati Charles Merċieqa, Marion Camilleri u Gianluca Caruana Carin għandha tsejjaħ lill-ex Prim Ministru Joseph Muscat u l-Chief of Staff tiegħu Keith Schembri bħala xhieda fil-ġuri tal-assassinju tal-ġurnalista li seħħ fis-16 Ottubru tal-2017.